12 l-organizzazzjoni li jippreżentaw firxa wiesa tas-soċjetà jippreżentaw protest ġudizzjarju kontra l-Ministru tat-Trasport Ian Borg u l-Awtorità tal-Ippjanar biex jiġu pubblikati l-istudji kollha li għandhom x'jaqsmu mal-mina bejn Malta u Għawdex. Huma talbu wkoll li jsir Strategic Environmental Assessment (CEA) kif mitlub mill-liġijiet nazzjonali u tal-Unjoni Ewropea. L-organizzazzjonijiet ddikjaraw li jeħtieġ li nifqu nilagħbu noli u nżommu informazzjoni essenzjali milli toħroġ fil-pubbliku. Dan hekk kif jistqarru li l-mina proposta se jkollha konsegwenzi enormi u fit-tul fuq is-saħħa, il-kwalità tal-ħajja u l-ambjent ta' kull min joqgħod Malta jew Għawdex. F'istqarrija mill-moviment Graffiti jingħad li ċ-ċittadini ma jistgħux jitħallew fil-għama rigward l-implikazzjonijiet veri ta' deċiżjonijiet radikali bħal dawn u jsejħu l-awtoritajiet biex jippubblikaw l-istudji kollha biex iċ-ċittadini jkunu jistgħu jiffurmaw opinjoni bbażata fuq il-fatti li huwa prinċipju ewlieni tad-demokrazija. It-12 l-organizzazzjoni li qed jippreżentaw il-protest ġudizzjarju huma din l-Art Ħelwa, Ramblers Association of Malta, in-Nature Trust, BirdLife Malta, Friends of the Earth Malta, Moviment Graffiti, The Archaeological Society Malta, flimkien għal-ambjent aħjar, Kamra tal-Periti, Isles of the Left, Bicycle Advocacy Group u żminijietna leħen ix-xelluk.